Matul din is-sena li l-Knisja Universali id-dedikata l-qdussija tas-saċerdoti għat-tiġdid tal-ħajja tas-saċerdoti, il-Knisja qed tagħmel proposta partikolari li fuqha nixtieq nirrifletti magħkom eżisti llum. Kien it-8 ta' Diċembru tal-2007 meta il-Kardinal li ħsieb fil-Vatikan il-Kongregazzjoni tal-Kleru bittra li huwa ħareġ għamel proposta partikolari illi titratta dwar l-adorazzjoni ewkaristika l-qdussija tas-saċerdoti u rigward il-vokazzjoni ta' l-ommijiet spirituali, il-maternità spirituali. Fl-ittra tiegħu il-Kardinal jgħid illi il-ħajja tas-saċerdot għaddejja ħanejdu hekk minn żewġ sfidi partikolari. Il-ħajja fiha nfisha, l-istil, il-mod ta' kif is-saċerdot jgħix il-vokazzjoni tiegħu. U anke l-frott li joħroġ mill-appostolat mill-ħidma tiegħu bħala saċerdot. Il-Kardinal jinsisti illi jgħid x'inhija ħanejdu hekk is-sigriet il-qalba biex is-saċerdot jgħix ħajja verament skont il-vokazzjoni tiegħu u biex l-appostolat tiegħu iħalli l-frott. Il-qalba tal kollu jgħid li hija l-intimità divina li hija r-ruħ ta' kull appostolat. U naħseb dan il-kliem ta' Kardinal insistielu l-ħaġa għalina l-kol kemm aħna saċerdoti u anke lajċi illi nirriflettu ftit fuq l-appostolat, il-ħidma apostolika kollha tal-Knisja. Fi żminijiet li qegħdin ngħixu fihom fejn għandna numru ta' persuni li forsi m'għadhomx insara prattikanti, uħut minnhom huma nsara xejn, jappartienu għal xi reliġjon oħra, jista' jkunu għax qalbu reliġjoni u għax twildu diġà f'ambjent reliġjuż differenti fil-familja tagħhom, fiċ-ċirkustanzi li huma jgħixu fihom. F'sitwazzjoni fejn naraw it-talim tal-Vanġelu, it-talim ta' Ġesu, it-talim tal-Knisja huwa tant sfidat meddet minn diversi mentalitajiet li nsibu anke f'pajjiżna jekk neħdu ċ-ċirkustanzi lokali fejn m'hemmx xi waħda naħseb li ma nsibux dibattitu, ma nsibux opinjonijiet differenti ta' kulħadd kif jaħsibha hu. Hekk faċilment li quddiem din l-isfida il-Knisja tistaqsi lilha nfisha b'mod partikolari s-saċerdoti li huma ħanidu hekk minn ta' quddiem fil-ħidma ta' evanġelizzazzjoni. Kif se nwasslu l-messaġġ tal-Vanġelu? Faċli ħafna li nirriduċu l-effikaċja, ġifieri li l-messaġġ tagħna jħalli frott għal teknika. Ġifieri nippruvaw nsibu teknika li tiġi fejn fihom il-management, teknika li tiġi mill-advertising, teknika li tiġi minn xjenzi umani li sakemm dawn jgħinuna ċertament fihom infushom l-aspett uman tagħhom m'hemm xi ħażin, però il-gwajja lina jkun jekk aħna nserħu rasna minnhom. Il-messaġġ tal-Vanġelu mhux se jmissiluk tan-nies għax nippreżentawh bit-teknoloġija moderna. Ċertament dik għandha rwol importanti li rridu nużaw, imma l-qawwa tiegħu ma tinsabx fit-teknoloġija. Il-qawwa tal-Vanġelu ma tinsabx fl-użu tajjeb tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Dak huwa l-mezz kif aħna din nwasslu il-kelma tal-mulej, imma l-qawwa tal-Vanġelu li jmissiluk tan-nies tinsab fil-qawwa tiegħu innifsu. Il-qawwa tal-kelma li hija bħażerrija li minnha nfisha tagħti l-frott. Ċertament il-mod kif aħna nqasmu nxerdu din il-kelma għandu jkun ħanejtu hekk bil-mezzi li llum id-dinja għandha. L-internet, il-television, ir-radju, il-gazzetti, mezzi oħra ta' komunikazzjoni li għandna. Ċertament dan huwa l-mezz, però ma nistgħux inserħu rasna fuqhom. U dik noqogħdu attenti, u speċjali anke fil-ħajja tas-saċerdot. Mhux għax qed nużaw l-aħħar teknoloġija li hawn biex inxandru l-Vanġelu, inserħu moħħna illi daqshekk il-Vanġelu timiss l-lub tan-nies. Ċertament jagħmel l-Vanġelu available aktar għal persuni il-messaġġ ta' Ġesu aktar b'mod aktar ħanejdu hekk illi joġobhom jiġbidhom, imma l-qawwa ma nistgħux inserħu rasna li ġejja minn dan. Il-qawwa tiġi mill-intimità tagħna mal-mulej Ġesu u li għalinna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. U allura l-Knisja eżisti għax hija konvinta minn dan ir-realtà li qed nispjega li qed naqsam magħkom. Il-Knisja għamlet dil proposta fil-festa tal-Kunċizzjoni tal-2007 illi issir adorazzjoni ewkaristika anke kontinwa 24 siegħa.
għal-qdussija tas-saċerdoti li magħha hija msieħba wkoll ir-rwol tal-Madonna. Il-Madonna li l-Konċilju Vatikan it-Tieni jara bħala Omm il-Knisja kif kien qal il-Papa Pawlu VI fil-21 ta' Novembru tal-1964 meta promulga id-digriet dwar il-Knisja Lumen Gentium fil-Konċilju Vatikan it-Tieni. Fl-istess mument il-Madonna hija msejħa Omm il-Knisja, Omm ġifieri l-Knisja sħiħa kemm il-Ministri tagħha s-saċerdoti kif ukoll il-lajċi. Allura eżistijaj, il-Knisja qed tipproponi jisma' flimkien ma' Ġesu Ewkaristija l-adorazzjoni lilu. Iridu wkoll insieħbu l-irwol ta' Marija bħala Omm is-saċerdoti. U dan kif? Il-proposta qed tkun dina li jkun hemm nisa li jikkonsagraw lilhom infushom propju b'din l-intenzjoni. Illi joffru l-ħajja tagħhom biex jitolbu għal qdussija tas-saċerdoti u biex joffru lilhom infushom għas-saċerdoti. Joffru t-talb tagħhom, joffru l-penitenza tagħhom u joffru t-talb ta' riparazzjoni għan-nuqqasijiet tas-saċerdoti. Mela daw in-nisa eżistijaj fil-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija jingħaqdu ma' Marija bħala Omm is-saċerdot u bħala l-għajnuna tas-saċerdot. Ħa ngħidu hekk. Aktar milli huma jingħaqdu ma' Marija, hekk kif narafa jien fit-talb tiegħi, Marija li taqsam ma' dawn in-nisa illi verament dak li tagħmel hi tagħti ħajjitha tal-Kristu ma' u jagħtu ħajjithom għas-saċerdot, jitolbu għas-saċerdoti, jagħmlu penitenzja għas-saċerdoti u jipattu għan-nuqqasijiet għad-nubiet tas-saċerdoti. Jekk nista' npoġġiha hekk, jekk is-saċerdot huwa tas-sew tal-Kristus, Kristu ieħor, dawn in-nisa li joffru ħajjithom għas-saċerdoti jsiru altera Marija, jsiru Marija oħra għas-saċerdoti. Bħalma Ġesu jaqsam is-saċerdozzju tiegħu mas-saċerdoti, Marija taqsam il-maternità tagħha ma' dawn in-nisa li l-mulej isejħilhom biex jgħixu din l-istil ta' ħajja, din l-vokazzjoni kif se naraw. Dan il-commitment u dan għaliex eżistijaj huwa t-tiġdid awtentiku tal-ħajja saċerdotali llum. Dan huwa sinjal tal-ispirtu eżistijaj li rridu naraw. Hija verament sinjal Marjan u sinjal qawwi Ewkaristiku fil-Knisja kif Marija titġeddet il-ħajja tas-saċerdoti fid-dimensjoni Marjana tagħha ta' Omm, l-Omm li tiġġenera, l-Omm li twellet, l-Omm li takkumpanja, l-Omm li titwa, l-Omm li titma. Mela m'għandniex qegħdin ngħidu tiġdid tas-saċerdoti illi joħroġ fejn fien bliġijiet mill-Vatikan, bliġijiet mill-Papa, dak ċertament jista' jkun mezz ta' tiġdid. Imma qegħdin nitkellmu mit-tiġdid allura mhux fid-dimensjoni Petrina tiegħu, ma fid-dimensjoni Marjana tiegħu. Il-ħajja tas-saċerdot li titbiddel, tiġġedded bl-interċessjoni ta' Marija u bi grupp ta' nisa li jaqsmu ma' Marija sejħa tagħha ta' Omm saċerdoti. Kemm hija sabiħa? Kemm hija sabiħa tistijaj? Hekk diversi drabi fil-laqgħat tat-talb tal-mir għamil stedina l-nies biex jaddottaw saċerdot propju bħala ommijiet tiegħu b'din l-istedina partikolari illi anka reċentament anka l-Knisja qed tistedinna li għajja wkoll. Hija xi ħaġa antika kif ħanaraw fil-Knisja, però li hemm bżonn li nqajmuha u nagħtuha ħajja. Ekku jekk hawn miħut minnkom illi verament uħossu din is-sejħa bħala nisa illi tgħixuha, nixtieq nistidinkom anke la tattendu laqgħat tal-mir li ħajkonna opportunitajiet biex ngħixuha flimkien. Ngħixuha flimkien dan it-talb u dil-lotja, flimkien anke ma' inizjattivi oħrajn illi fid-djuċesi tagħna qegħdin isiru. Il-Papa Benedittu XVI, il-Papa preżenti eżistijaj, f'diskors li fl-14 ta' Settembru tal-2006 għamel ġewwa l-Ġermanja meta kien tikellem is-saċerdoti u s-seminaristi. Il-Papa jirrifletti hekk fil-qosor fuq il-fatt li Ġesu jgħidilna itolbu il-sitt l-ħsat biex iktar jibgħat ħaddiema għal-ħsat tiegħu. Niftakru dak id-diskors. Il-ħsat huwa kbir, iżda l-ħaddiema huma ftit. Itolbu sitt l-ħsat jibgħat iktar ħaddiema għal-ħsat tiegħu. Il-Papa l-ewwel riflessjoni qasira tiegħu hija din. Jgħid l-ħsat huwa lest, ċe dak li Alla jrid jagħmel f'qalb il-bniedem hija hemm. Il-qawwa tal-kelma tal-Alla qed taħdem diġà f'qalb il-bniedem, imma hemm bżonn il-ħassada li jaħsdu dil-kelma minn qalb in-nies li jgħinuhom jiskopruha, li jgħinuhom jeħtlu fir-realtà tagħha. Dan id-diskors eżistija jurina li ilmu li għandu bżonna. X'kuntant aħna noqogħdu ngħidu ma Alla m'għandux bżonna. Alla m'għandux bżonna, ma ddeċida li kollu bżonna.
M'għandux ngħidu nargumentaw li Alla m'għandux bżonna. Alla m'għandux bżonn il-bniedem fih innifsu. Imma Alla ddeċida li jiġi bżonn il-bniedem. Ġesu dak kollu li għamelu għadda lill-Knisja sabiex mhux tagħmlu hi minfloku, jew tagħmlu hi warajh, jew tkompli tagħmel dak li għamelu, le, biex hu jkompli jagħmilha fil-Knisja permezz tal-Knisja. Ġesu għażel li ma jagħmel xejn mingħajr il-maħbuba tiegħu l-arusa tiegħu li hija l-Knisja. F'kelma waħda jiena wint u b'mod partikolari fil-ministeru propju tagħhom is-saċerdoti. Ġesu pereżempju fejjaq u bat l-apostli jfejqu. Ġesu priedka, bat l-apostli jpritkaw. Ġesu keċċa x-xitan u bat l-apostli keċċu x-xitan. Dak li għamelu li tikompli għamlu permezz tal-apostli, permezz tal-Knisja tiegħu. Ew din daħluha f'qalbna. Il-mulej iva jista' jagħmel kollox, imma għażel li jagħmel kollox bik. Għażel li jagħmel kollox bija, mhux mingħajrna. U d-importanti li f'qalbna,